Il-Partit Nazzjonalista waqqaf grupp ta' esperti magħmul minn persuni b'esperjenza twila fl-amministrazzjoni pubblika li diġà qed jilqgħu kull sottomissjoni minn individwi li sofrew inġustizzi kemm fuq ix-xogħol mal-amministrazzjoni pubblika kif ukoll fir-rigward ta' deċiżjonijiet ta' awtoritajiet pubbliċi. Dan tħabbar f'konferenza tal-ħabbarijiet indirizzata mill-kelliem ewlieni tal-Partit Nazzjonalista Peter Raġus, il-President ta' Solidarjetà Ħaddiema Partit Nazzjonalista Ivan Castillo u Segretarju Internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista Roslyn Borchnight. Dan il-bord se jkun qiegħed jilqa' ilmenti dwar inġustizzi bil-bord ta' esperti se jipproċessa minn qabel is-sottomissjonijiet. Dan bil-ħsieb li jingħata rimedju adattat u jkunu identifikati każijiet ta' inġustizzi li jkunu saru ma' gruppi aktar wiesa ta' persuni. Filwaqt il-Gvern Laburista indirizza wħud mill-inġustizzi mwettqa fil-passat ħalla bosta bla risposta fosthom is-soldati u l-pulizija li nqabżu fil-promozzjonijiet. Dawn kollha jeħtieġ jingħataw ġustizzja u hekk ser ikun qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Jekk inti jew xi ħadd qrib tiegħek sofrejt inġustizzja, kellmuna u nipproċessaw dawn it-talbiet biex meta l-Partit Nazzjonalista jkun fil-Gvern ikollu diġà proċess ċar li jkun jista' jiġi deployed mill-aktar fis. Il-Partit Nazzjonalista impenjat li jirrispetta l-kompetenza tal-Ombudsman u bħala Gvern alternattiv iwiegħed li jitwettqu rakkomandazzjonijiet kollha pendenti ta' każijiet ta' inġustizzja. Il-Partit Nazzjonalista qrid li bħala Gvern alternattiv iwettaq ġustizzja ma' dawk kollha milquta minn diskriminazzjoni u każijiet ta' abbużi ta' poter fl-aħħar 8 snin kif ukoll każijiet li saru qabel. Qed nagħmlu dan biex dak li sar, dak il-ġustizzja li jkun jista' isir malajr kemm jista' jkun. Daw il-ħaddiema diġà sofrew biżejjed. Allura kulunkwe mezz, ċoe il-Partit Nazzjonalista li jista' jagħmel biex iħaffef il-proċess kif qalet tant tajjeb il-kollega Roslyn, aħna ser nwettquh. Gvern ġdid nazzjonalista mmexxi minn Bernard Grech iwiegħed ukoll li se jkun gvern proattiv. Huwa importanti li f'dawn meta nkunu fil-politika huwa tajjeb li nikkritikaw ma tajjeb ukoll li aħna nkunu proattivi u dan hu li qed jagħmel il-Gvern Nazzjonalista qed noħorġu b'numri ta' proposti inkluż ukoll li ġie nnied dan il-bord u qed nuru kemm aħna proattivi u aħna lesti biex inkunu hemmhekk biex nikgvernaw. Min sofra minn xi inġustizzja jrid iressaq l-ilment tiegħu jista' jagħmel kuntatt mal-Partit Nazzjonalista fuq in-numru 25965283 jew b'email fl-indirizz nisimgħu@pn.org.mt.